Malta u Għawdex, daw kolla li tarana permessa YouTube, televizjoni u Facebook, itolbu miħaj issa stess, minn qalbek. Mr. Qaddis, kellimni bil-kelma qaddisa tijak. Għamel li l-kelma tijak issir bħal nar iħeġġeġ qalbi. Grazzi mulej li inti tkompli tallimni u tibnini, u mulej Qaddis u tkompli taħdem fija. Grazzi mulej li inti tikxef l-opri tal-għadu u tġibon fi xejn permessa l-kelma qaddisa tijak u l-Ispiritu Santu, għal-glorja tijak missir fi Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Genesis kapitlu 22, għal dawk li jintom illum idin hawnhekk bl-Inglis, for those of you who are watching this message, and you obviously, because you don't speak Maltese, don't understand the word that I'm going to say, so you can watch this very similar message of last Sunday. I preached it last Sunday, very, very, very similar. So you can go ahead and watch it of last Sunday's message. The message in English was called Possessing the Gate of Your Enemy. Illum, ħanerġa nagħmel l-istess messaġġ. Number one, ħafna mill-Maltin ma jifhmuhx bl-Ingliż. It-tieni ħassejt ċar mill-bulej erġa' pritkaħ u għamlu bil-Malti għax ħafna Maltin għandhom bżonn jisimgħuh. It-tielet il-mulej qed ħafna il-kelma hija kif taqbad tgħidha is making it very very obvious fl-ispirtu tiegħi biex il-poplu Alla jifhmu jarfu l-autorità u l-qawwa li għandhom fi Kristu. Amen, aħwa, infakkarkom fi ktib ta' Luqa kapitlu 8 minn vers 1 sa 8 jekk ma jsir żball, fejn Ġesu jgħid meta jiġi l-bniedem ħajsib fidi fuq din l-art. Amen, u nista' nassigurakom jekk jiġi issa ħajsib ruxma tan-nies terrorizzati. Halleluja. U jekk taħseb għal xi għadu Ġesu għadu ma ġiex, dik waħda mar-raġunijiet. Alright, halleluja, grazzi mulej. Issa, morru fi ktib ta' Genesis kapitlu 22 minn vers 18. Dan hija l-istorja fejn Alla qal lil Abram u għallu Abram, irridek toffrili, irridek tissagrifikali lill-ibnek Aziz dak li intant tħobb. U Abram, ovvjament, nafu l-istorja, Abda l-mulej u kien lest biex joffri l-ibnu. Abram kien jaf li wara kollox minar Alla ma kien ikollu l-ebda eben u Abram kien jaf li Alla huwa dak li kien taħ il-liben l-ewwel wieħed in the first place. Allura, wis probably Abram, wis probably ħaseb, imma Abram qal la Alla kien kapaċi jagħtihuli, Alla kapaċi għajmu mill-mewt jekk noqtlu. Imma ma kellux għalfejn joqtlu għax imbagħad l-anġu tal-mulej li huwa Kristu fit-Testament il-Qadim, alleluja. Allu hekk vers 17. U għattini darba l-anġu tal-mulej sejjaħ lil Abram ismewwietu qallu naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba inta għamilt ħaġa bħal din u ma txaħħatnix minn ibnek il-waħdini, jien nbirkek żgur u nkattallek sewwa lil nislek għal kwiekeb tas-sema. Inkattallek il-nislek, l-ulidek jiġifieri, u ulidek ħajkollok ulied bħal kwiekeb tas-sema spiritwali. U bħal ramel ta' fxatt il-baħar, ulied naturali. Dak huma l-Iżrael naturali, u mbagħad għandek l-ulied spiritwali dak li ma nwilda mill-ġdid. Aħna tnejn li aħna nsejħu li ta' Abram believe it or not. Imma isma'w x'inhi l-weda. U qabel ma taraw din it-tieni weda, ħanfakkarkom xejn Galatin kapitlu 3 vers 13. Aħna l-koll imberkin mal-fidi permess ta' Abram, mal-obbedjenza ta' Abram, aħna mberkin permess tal-wedit ta' Abram, permess tal-fidi tagħna bħal Abram. Mela Alla qal l-Abram qallu permess tiegħek il-ġnus kollha ħajkunu mberkin. Amen? Galatin kapitlu 3. Isimgħuha. Ħafna mill-Kristjani ma jafux x'inhu l-barkiet li għandna f'Abram, imma din hija waħda minnhom. 1. Nislek qatt jiret bwieb l-edewwa tiegħu. Hawnhekk hawn xi ulied Abram? Mela intom li intom ulied Abram, ara x'qed jgħidlek Alla fi Kristu, ulied Abram fi Kristu spiritwali. Għandi messaġġi fuq il-YouTube morru semgħuha fuq hekk. U nislek jiġifieri uliedek hemm ulied naturali u hemm ulied spiritwali. Uliedek jirtu jew jiret il-bib tal-edewwa tiegħu. Bl-Ingliż they will possess the gates of his enemies.
u jidbirku nislek il-ġnus kollha, jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art. Tal-li smajt minn kelmti. Waħda mill-wirt li daw kollha li huma fi Kristu għandhom hija dil-awtorità. Li jipposjedu, għax bl-Ingliż hekk tgħid, to possess, jipposjedu il-bibien tal-edewa tagħhom. U il-kanċell. Jekk jogħġbok hawnhekk ma' nis-soft drinks, please. Okay? Mela, morru f'Mattew kapitlu 16. Halleluja. Grazzi mulej. Vers 13. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija, ta' Filippu, Ġesu staqsal id-disċipli tiegħu għalihom min jgħid lin-nies li hu bin il-bniedem. Mela l-mistoqsija hija s-suġġett huwa minu Ġesu. Kulħadd jgħid minu Ġesu. Amen, mhux minu Pietru, jew minu l-Papa, minu Ġesu. Il-mistoqsija minu Ġesu. U Ġesu qed jagħmel għad-disċipli tiegħu din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem għalihom. U huma weġbuh peress li kienu lut, u huma kienu l-unika nies fil-kuntest ta' dan il-passaġġ li jafu b'dawn il-profeti li ħajsamu issa, xi wħud qalulu inti qed jgħidu, xi wħud qed jgħidu li inti Ġwan il-Battista. Oħrajn jgħidu li inti Elija dak il-profeta tal-Lut, il-ġentili ma kinux jafu b'dawn il-profeti, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma qabeż Ġesu qalilhom hemm intom. Min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmun Pietru u qallu inti l-Messija bin Alla l-ħaj, inti Kristu, il-midluk minn Alla. U Ġesu iġbu qallu, ħini jint xmun bin Ġona. Għax mux bnidem tad-dem u tal-laħam u rigdin. Imma missieri li ju fismawiċ, vidi Pietru għad kif kellu revelazzjoni. Għal minn minnkom għadkom għad ma qrajtu l-ktib tijaj, jgħad fuq Amazon.com, morru għaraw jismu Upon this Rock, the Unshakable Foundation. Bit-Taljan, su questa roċċa u bil-Malti fuq din il-blata. U għallu Ġesu, u għallu ngħidlek, int ħini, int imbirek. Għaw xaħat imbirek illum? Imbirek intaw kollha? Li jemnu. Amen. Int imbirek. U għallu. Għax dak li inti għadek kifet, din kienet revelazzjoni li ġejja minn il-Missir. Bismewit. Umbat għallu hekk Ġesu, għallu jien ngħidlek. Isimgħu sewwa. Għallu jiena ngħidlek. Inti Pietru. U fuq din il-blata, aħjar tarawha fil-Bibja tagħkom di. Għax ħafna minnkom itgħallimtuha ħażina. Għallu inti Pietru, mela Pietru għadu kif taħ ir-risposta ta' minnu Ġesu, l-identità vera ta' Ġesu. Tinsiex li ħafna bdew jgħidu da mhux bin Marija, da mhux bin Ġuseppi. Sewwa, oħrajn bdew jgħidu da mhux wieħed mill-profeti, mela l-identità ta' Ġesu ma kinux jafuha vera. Imma Pietru kellu revelazzjoni ta' min tin li mi l-identità Ġesu ta' vera propja ta' Ġesu. U għallu proset Pietru, għallu dak li għadek kifet inti għadu għadek għastaf kemm fiha qawwa. Għax, ismawa, għallu għax fuq din il-blata jiena nibni il-knisja tiegħi. Ma għallux fuq hekk Pietru nibni l-knisja tiegħi. Għallu fuq dak li għadek kifet Pietru jiena nibni il-knisja tiegħi. Ejduli fejni il-knisja tiegħu. 1, 2, 3, 4, 5. Dawk li għadkom ma tkunx idejkom, il-lejla tista' ssir il-knisja tiegħu. Mela fuq dak li għadek kif rajt Pietru, fl-ispirtu, b'revelazzjoni, fuq din ħadd inbena l-knisja tiegħi, mela fuq bniedem. Mela fuq bniedem. Isimgħuha. Tinsiex li fit-Testament il-Qadim minn Ġenesi sal-Apokalissi Alla dejjem jissejjaħ il-blata. Ġesu jissejjaħ il-blata. U Pietru għallu int ċaqa. Pebble. Dak għallu. Pietru. Insomma, morru għaraw ktib tiegħi. Imma s-suġġett mhux dan ma importanti li ngħidulkom. U għallu, int Pietru, u fuq dak li għadek kifed b'revelazzjoni Pietru, fuq din jien ħanibni l-knisja tiegħi.
U s-setat tal-infern ma jelbuwiex lill-Knisja tiegħi. Halleluja! Halleluja! Issa, hawnhekk jgħidlek setat. Imma bl-Ingliż jgħidlek gates. Gates of Hades. Il-bibien tal-infern. Jew nkella il-bibien tal-mewt. Jew nkella il-bibien tal-ispirtu tal-mewt. Jew nkella il-bibien ta' post il-mejtin. Il-bibien tal-post il-mejtin mhuwiex l-addolorata. All right? Il-bibien tal-post il-mejtin huwa realm spiritwali. Imma Ġesu qallu jiena ħantik iċwievet u l-qawwa u l-awtorità u dawk il-bibien ma jifilħux kontra l-Knisja tiegħi. Issa madwar id-dinja għaw bosta knejjes differenti. Kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi minn kull tip u minn kull sors u minn kull kulur u minn kull stajl u minn kull toma. U ħafna minnhom l-infern tiġa qiegħed fihom. Aħseb wara kemm qed jalbuh l-infern. ħafna minnhom l-infern tiġa qiegħed hemm. Għaliex taħseb fl-Apokalissi kapitlu 18 vers 4 Alla jgħid oħorġu minna poplu tiegħi. Mela hemm bosta knejjes madwar id-dinja li kull ma timorru binja imma dom mhumiex parti minn Knisja ta' Kristu. Imma dak huwa suġġett ieħor xi darba niftħuha. Halleluja. Isimgħu għax qallu mbagħad Ġesu. Qallu jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna. X'inhu ma nfietaħ? ċwievet? Tfisser awtorità. Jiġifieri intik dritt. Jiena ħantik dritt. Infietaħ, awtorità tas-saltna, tas-smewwiet. Biex kull ma torbot fuq din l-art, kulħadd jgħid torbot. Kulħadd jgħid jien norbot. Mhux Alla jorbot, jien norbot. Għaxu qallu inti torbot. Inti torbot. Kull ma inti Pietru, jew kull ma min jemmen jorbot, u ħanaraw għax mhux il-Pietru biss qala, imma lil kull min jemmen. Qallu jien dak li torbot in norbtu jien u bat mija. U qallu ma dek. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fi smewwiet. Kull ma tħoll int, issa l-kelma torbot hija l-kelma li tfisser li inti taqbad ħabel u tdawru u torbtu. Bħal ingassa, bħal meta taqbad torbot xi annimal. Sewwa, dak tfisser torbot. U kull ma tħoll tfisser li inti teqles, tillibera u tħalleh jitlaq. Liberu. Għallu mela jiena tajtek is-seta biex tħoll u biex torbot. X'ħanħollu u x'ħanorbtu. Amen. Mela, mbagħad morru fis-Salmi jew nkella isimgħu x'tajt interessanti di, Salmi 9 vers 13. Isimgħu sewwa. 9 vers 13. Ħenna lija mulej ara n-niket tiegħi. Inti rfajtni u ħriġtni minn bibien il-mewt. Inti mulej ħriġtni minn bibien il-mewt. Eża saħwa. Kull min għadu mhuwiex imwieled minn ġdid, kull min għadu mhuwiex fis-saltna ta' smewwiet, kull min għadu ma rafx il-Ġesu Kristu bħala l-mulej, l-unika sit, l-unika salvatur, l-unika re, l-unika halleluja li jista' jidħol għalik qudiem Alla, l-unika wieħed, mhux parti minn ċorma, l-unika wieħed. Kull min għadu mhux imwieled mill-ġdid, mhux għax tmur il-Knisja, għax jekk tħalli l-bib ta' barra anke l-kelb jidħol u jkun il-Knisja wkoll. Sewwa, mhux għax tmur ġobinja, issa nintaqgħu ġobinja għax il-Knisja għandha bżonn tinġabar, ma mhux il-binja hija l-Knisja, il-poplu tal-Alla. Alleluja. Isimgħu. U hawnhekk is-salmista jgħid, mulej interfajtni u ħriġtni minn bibien il-mewt. Dik il-kelma bil-Grik hija l-kelma Hades. Infatti xi ħaġa interessanti fil-mitoloġija Griega hemm Alla, ovvjament hemm ħafna Allat għażejra folot ukoll. Li wieħed minnhom kien jisejjaħ Hades, the king of hell. Li huwa demonju. Sewwa infatti ma nafx minn minnkom rajtu hemm xi films tal-Walt Disney Alla jbierek jiċċelebrawhom dawn l-affarijiet. Halleluja, how nice. Anyway, mela isimgħu number 1. Qallu Ġesu, jiena ngħidlek inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, Ġesu jibniha u hija l-Knisja ta' Kristu. La l-Knisja ta' Gordon, la l-Knisja ta' Ruma, la l-Knisja l-Amerikana, la l-Knisja ta' Ġesu Kristu.
Is-setat jew il-kanċell jew il-bibien tal-infern ma jelbuwiex. Issa hawnhekk ħa nipprova nfehmha daqsxejn. Għax inti kemm hawn minnkom rajtu xi darba xi kanċell jiġri warajk. Għaw xi ħadd xi darba ra xi bieb inqalgħu jiġri warajk. Allora ġirid jgħid biha l-mulej l-kanċell il-bibien tal-mejtin jew il-post il-mejtin jew tal-infern ma jelbukx. Mela qed niġġieled ma' xi bieb. Għaw xi bieb, għaw xi ħadd qed jiġġieled ma' xi bieb. Qabel ma twilit minn ġdid, għadek laqqas sab kemm jiġġieled dak il-bieb. Amen. U jien nagħtik l-infitaħ ta' smewwiet tas-saltna. L-infitaħ ta' smewwiet biex tħollu torbot jagħtihomlok Ġesu. U kull ma torbot fuq din l-art jiġi marbut fi smewwiet. Mela di xi ħaġa li l-bniedem irid jagħmilha mhux il-bniedem kwalinkwa, il-bniedem li jaraf minnu Ġesu Kristu għandu relazzjoni mal-mulej. Vera mwieled mill-ġdid. Amen. Halleluja. Xi ħaġa interessanti, il-post tal-mejtin li fil-Grik jissejjaħ Sheol, Hades bil-Grik u Sheol bil-Ludi, il-bibien kienu il-bibien tal-belt. Fit-Testament il-qadim u fl-Antikità, il-belt bħal sur ta' madwar il-belt, Valletta. L-imdina, imdawra b'sur. Jekk inti tinnota, dejjem kien ikollhom bib kbir. Bib kbir. Issa, number one, il-bibien, per eżempju fit-Testament qadim, il-belt tal-mulej, il-belt qaddisa għandha tliet bibien fuq kull naħa. Kull bib jirrappreżenta tribu ta' Izrael. Halleluja, ismawni. Il-bib jirrappreżenta il-post fejn l-għadu jattakka. Attakka mhux jattakka ħajt. L-għadu jattakka bib għax jaf jista' jifqgħu. Daħla. Huwa l-post tal-mejtin. Min huwa wara l-bib il-mejjet, hemm il-mejjet. Min huwa wara l-bib huwa mejjed. Mhux qed nitkellmu mejtin fiżikament hawnhekk qed nitkellmu issa mejtin spiritwalment. Kull min hu mweled fid-dinja għadu magħluq wara dak il-bib. Spiritwalment. Il-bibien iżommu persuni skjavi warajhom. Meta nxandru l-Vanġelu tas-Saltna, isimgħu niżew, l-Vanġelu ta' Ruma, l-Vanġelu Kattolku, l-Vanġelu Protestant, l-Vanġelu Evanġeliku. Il-Vanġelu Ġesu għallhom morru xandru l-Vanġelu tas-Saltna. Amen? Għax u ma tax iċ-ċavetta tal-Vanġelu ta' Ruma, iċ-ċavetta tal-Vanġelu tal-Battisti, jew il-Vanġelu tal-Pentekostali, taħ il-ċwivet tal-Vanġelu ta' Saltna ta' Smewwiet. Amen? Mela, meta nxandu l-Vanġelu ta' Saltna, aħna nkunu qegħdin inħollu l-ktajjen lil-bosta li jkunu maħkuma bihom wara dawk il-bibien tal-għadu. Battu għadi, tinsiex dan huwa parti mill-wirt ta' uliet Abraham fi Kristu. Amen. Glorja l-mulej Ġesu. Ħanħorikom skrittura mala jmorru fil-ktib ta' Mattew 18. Għax forsi ġut minnkom tgħid li madi għax aħna tallimna f'mentalità verament skorretta u falsa. Fil-ktib ta' Mattew kapitlu 18, morru hemm. Mattew 18. Ara xi tgħid l-iskrittura. Għax anka fit-tradizzjoni, anka fil-festi Maltin, naraw statwa ta' Pietru biċwivet mal-but. Sewwa, iċwivet huma fijak, fi Kristu. Iċwivet huma ta' kull min jemmen. Issa, la Pietru emmen u kol kellu ċwivet. Sewwa, u ntensewx, ma taħx ċavetta, mazz ċwiveta. Eżatt, mazz, sħiħ. Għaxem ħafna bibin xinfetħu. Amen. Isma' vers 18 ta' Mattew 18. Issa hawnhekk Ġesu qed jgħid lil kull min jemmen. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema. Araw kif l-istess ħaġa li qal lil Pietru. U kull ma tħollu intom fuq din l-art jiġi maħlu fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missier li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Amen?
Mela number one, Ġesu huwa dak li jeleb, huwa l-ewwel wieħed anzi, li jeleb il-qawwiet, il-kanċell, il-bibien tal-infern u post il-mejtin. Il-Bibja tgħidlek f'Apokalissi kapitlu 1, għandu kun vers 8, tgħidlek fejn issa u għandu fidejh x'għandu iċ-ċivetta post il-mejtin. Amen? Atti kapitlu 2, vers 23 ismaw kemm hija powerful din l-Iskrittura. Ġesu għalhekk inti biex issalva u biex tidħol fis-salta ta' smew bil-forsi kollok bżonn il-Ġesu. Muhammad ma jistax jiftaħlek is-salta ta' smewwiet. Buddha ma jistax jiftaħlek is-salta ta' smewwiet. Confucius u l-ebda papa u l-ebda isqof u l-ebda pastor u l-ebda evangelist ma jista' u minnu nifsu jiftaħlek l-ebda bib. Għalhekk Ġesu biss dak li miet u rxoxta u weżżes is-sisin tal-infern u llum iċ-ċivert li ħaw tom lill-Knisja vera tiegħu. Halleluja. Amen. Atti 2:23. Lil dan Ġesu Alla talaqulkom fidejkom. Skont l-erfu l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet. 1. Billi ħall irbit tal-mewt. X'għamel ħall? Ħall? Għax il-mewt rid jorbtu, rid iżommu, bħalma tiżomm miljuni u eluf madwar Malta u Għawdex. U ħafna minnhom huma reliġjużi u bosta minnhom fuq pulpti. Ta' kull denominazzjoni. Billi ħall irbit tal-mewt, Ġesu dak għamel, ħall irbit, għax kien hemm irbit. Jekk inti ma smajtx il-lezzjonijiet l-oħra fuq l-awtorità li għandna fi Kristu bħala Kristjani, please għamel lilek innifsek pjaċir għal omrok mur ismagħhom sew. Halleluja. Tu għax ma setax ikun lil-mewt iżomm taħta is-seta tagħha. Halleluja. Mela, ħaġa ngħidha. Għaliex ma setax ikun lil-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Jiġifieri Ġesu bil-fors l-infern kellha tobsqu għax ma setax iżommu. Is-setat tal-infern ma setawx iżommuh. Il-mewt ma setax iżommu u believe it or not laqqas lilek. Tgħidli x'inti tgħid, jiġifieri ħamqhom mill-imwiet. Eżattament hekk qed ngħid. Taf li ħadqhom mill-imwiet. Taf li intom ħadqhom ukoll mill-imwiet. Għal ħajja ta' dejjem. Taf li intom ħadd minnkom u ħajmut. Issa sew, issa zaħjar da tgħidna mhux ħammut. Eżatt! Aħna l-Kristjani ma mmutux, għaliex taħseb fit-Testament il-ġdid Pawlu u l-Apostli meta jiktbu jgħidulkom il-Kristjani jorqdu. Issa, tiġanna rux ma ta' Kristjani reqdin, aħjar ma jorqdux iktar. U jalla dal-messaġġ għajmek għajma minn hemm u jixxejkjak. Halleluja, fisem Ġesu Kristu. Immisimawni. Jorqod fiżikament biss. Il-ġisem jorqod għaliex? Għax min għandu l-Ispirtu Santu jaf xi jgħid l-Iskrittura, l-Ispirtu ma jorqodx. Believe it or not, anke inti l-lejla meta tmur torqod u tibda tagħnaq dik l-imħadda, believe it or not, l-Ispirtu tiegħek huwa wide awake, ma jorqodx l-Ispirtu tiegħek. Għaliex taħseb li toħlom? Għax l-Ispirtu Talla tiegħek u l-Ispirtu Talla fik għadu mqajjem, ma jorqodx, l-Ispirtu Talla ma jorqodx. Ara ġismek iva, għalhekk inti meta nistrieħu ġismek jistrieħ mhux l-Ispirtu tiegħek. Amen? L-Ispirtu tiegħek għalhekk aħna, għalhekk inti tgħid ħassa dan il-ġisem kemm hu dajjef, kemm nixtieq nagħmel affarijiet aħra ma jien. Mela l-Ispirtu jrid, ma ġisem dajjef. Alleluja, praise God, glorja l-mulej. Mela isimgħu nisew. Dak li hu Ġesu hija l-Knisja. Smajtu għadik sew? Dak li hu Ġesu hekk hi l-Knisja. Amen. Mhux hekk tgħid l-Iskrittura l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17 tgħid. Għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu.
Jiena bħal silġ, la bħal evangelist, la bħal pastor, la bħal papa, jien sirt bħal Kristu. Insirt bħal Kristu. Halleluja. U jekk trid issalva, lilu trid toġob. U lilu trid tixbaħ. Lil Ġesu trid tixbaħ. Shout halleluja. U bħalissa ġaħat qed jgħid kemm jgħajjad da. Aziz, għat-torox tajja trid. Halleluja. Għax Malta u x'ma ta' torox. Halleluja. Gloria al mulej. Amen. Vers 8 ta' Romani, kapitlu 8 Romani, vers 11. Romani 8, vers 11. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom. Jekk l-Ispirtu Alla li qajjem il-Ġesu mhux minn ġol qabarta, minn taħt is-seta tal-mewt, minn taħt is-seta tal-infern. Min hemm qajmu lil-Ġesu da, mhux minn ġol kaxxa tat-tebut. Jekk dak l-Ispirtu li qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwiet, ismawni, Alla stess li qajjem lill-Kristu mill-imwiet, iqajjem għal-ħajja wkoll il-ġisem mejjed ta'kom. Bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Bella għan, jena u inti għad moħna raw mewt fuq rigward spiritu tagħna ma jmutx. Sawa, infatti anke jekk tmur l-infern, xorta ma jmutx. All right? U t-tieni, il-ġisem tiegħek jekk inti tgħix għall-Kristu, il-qawwa tal-qawmin tiġa taħdem fik issa. U jekk inti timxi vera ma' Kristu, di mhux għal kulħadd, isimgħu nixjena tnejn, vera timxi ma' Kristu. Mhux imma jiena nħobbu l-bambin. Mela din mhux għalik tqul. All right? Halleluja. Halleluja. All right? Għal min vera jimxi maddas fi Kristu, il-qawwa tal-mewt m'għandix ta' fuqek. Amen. Allura meta mmutu, meta tkun lest tgħid xogħolok. Wala jlek lest ibni. Tista' tiġi. That's it. U kull ma tagħmel hija transfer. That's it. Amen. Dik kienet Romani 8 vers 11. Ġwanni 14 vers 12. Għalax qal Ġesu, aħna tnejdu dak li rebaħ Ġesu nirbħu fuq aħna. Għajt dik taħdek dak li rebaħ fuq Ġesu, int rebbieħ fuq fi Kristu. Amen. Kemm huwa evanġelu differenti milli nisimgħu fuq il-rismata stazzjonijiet li ma jiswew xejn, għal xejn. Mulej ħenna l-jom. Ħenna lina, mulej ħenna lina. Yes. It's number 1 song in your life. Alleluja. U nirringrazzja Alla li ħenna lina. Immissa nistgħu nibdew niklu naqalaha mek jogħġbok. Għax ħajja hawnlek sninek iħin kollu bil-ħali. Mela. Ġwanni 14 vers 12, halleluja, come on. Tassew ngħidilkom, kull min jemmen fija, għaw xaħat jemmen f'Ġesu għaw, mela kull ħadd jgħid jgħid għalija. Halleluja, jgħid dak taħdek li raqat. Oh, hey, għammenem, dat jgħid għalija. Halleluja. Tassew ngħidilkom, kull min jemmen fija, u wkoll għat jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom għat jagħmel għax jien sejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, f'isem Ġesu biss. F'isem Ġesu biss. Jiena nagħmilha jgħid il-mulej dik weda biex il-Missier ikun glorifikat. Mela int tidglorifika l-Missier titlob biss il-Ġesu. Halleluja. Sa jekk inti trux ħanitolbuha biex il-mulej jiftaħlek widnik. In Jesus name. Halleluja. Iva jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha jgħid il-mulej. Amen.
Issa xi ħaġa interessanti. Xi ħaġa interessanti. Kontu tafu li profetikament l-ewwel miraklu li l-apostli għamlu wara l-Pentekoste kienu ħdej bib. Issa jiena u inti nafu li Alla ma jagħmel xejn b'kombinazzjoni. Amen. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 3 simgħuha. Vers 1, Pietru u Ġwanni kienu telejn lejn it-tempju tat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. U xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn twelidu. U kienu jqeduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju. Di għandek ħafna Kristjani bħalu l-istess. Għax imorru ġo tempi jissejħu knejjes jew katedrali. U jmorru hemmhekk u xorta jibqgħu matuba u xorta jibqgħu marida. Sewwa? Li jgħidulu s-sabiħ din il-grada, din il-kanċell biex jitolbu l-karità lil dawk li jkunu daħlin fit-tempju. X'kien ra lil Pietru l-Ġwanni daħlin fit-tempju talabhom il-karità, Pietru li skont il-Kattolċi Jeżis ħbib tagħna jgħidu li kien l-ewwel papa, flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuq u qallu ħares lejna. Dak baqa jħares lejhom. Jistenna li se jaqla xi ħaġa minnhom. Imma Pietru qallu, fidda u depp illum aħna mimlin bihom. Sorry, le, mhux hekk qallu. Qallu fidda u depp m'għandniex imma. Mela ma jistax jgħid dak l-Aziz Papa ma jistax jgħid għadi. Żgur. Għax issa mifqgħin bid-depp u bil-fidda. U għadni ma rajt l-ebda Papa jgħid il xi ħadd f'isem Kristu u mhumxi. I'm sorry, offendejtek. Mhux jien. Waħħal Ġesu. Il-kelma qaddisa Alla. Halleluja. Fidda u depp m'għandix, imma dak li għandi, minn dak li jiena vera għandi, dak jiena natik. F'isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret. Imxi! U qabdu min idu l-leminija u għajmu u minnu fiq riġlejh u l-ekkiżi tiegħu ħadu saħħithom. U malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi u daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-fer u jfaħħal lil Alla. Alleluja! Glorja lil Mulej. Da ġi river of love. Thank you, Lord. Halleluja. Atti kapitlu 12. Fil-lejl sesta qabel ma Erodu kellu joħroġ lil Pietru. Dan kien riqed bejn żewġ soldati marbut b'żewġ tiktajjen. Dak kien hemm manġ dan, żewġ apostli kienu marbutin bil-ktajjen ġo ċella sewwa u Alla batulhom anġlu. U kien hemm għases oħra mal-bib tal-ħabs. L-apostli marbutin ġo ċella tal-ħabs bil-ktajjen u bej bosta bibin. Daqqa waħda deranġu dal-mulej. U daw li idda mal-kamra l-anġlu mal-kamra. U l-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġembu u għandu bżonn jagħti daqqa ħafna Kristjani li naf. U qajjem mir-raqda li qegħdin fihom. F'isem Ġesu Kristu hekk isir. Halleluja. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġembu qajmu u qallu: "U minn hemm malajr." U l-ktajjan waqgħu minn ma jdejh. Mbagħad l-anġlu qallu: "Ħażem u wilbes il-qor." U Pietru hekk għamel u raġa qallu: "Dawwar il-bantar miegħek u ejja warajja." Pietru ħareġ u mar warajh bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien vera sħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel assa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bib tal-ħadit u kien jagħti għall-belt. X'kien jagħti l-bib? Għall-belt. Jekk tiftaħ il-bib tal-belt, tiftaħ pajjiż. Jekk tiftaħ il-bibien tal-mewt, tiftaħ il-persuna, tiftaħ il-moħħu qalbu għal-verità u għad-dawl ta' Kristu. Halleluja. Ħarġu u mxew triq flimkien, meta f'daqqa waħda l-anġu talaq minn dejhom, mbagħad Pietru ġif tiegħu u qal: "Issa naf tassew li l-mulej bat l-anġu tiegħu u ħalisni minn Erodi u minn dak kollu li l-Lud kienu qegħdin jistennew isir." Il-bibien, il-gates, il-gradi li kienu kbar u kienu sbieħ u kienu
b'saħħithom ħafna. Number one, fil-Bibja ifissru dawn l-affarijiet, isimgħuha. Huwa l-post fejn kien isir ħafna beħ. Kien isir ħafna kummerċ. Kien isem ħafna merkanzija. Kien il-post fejn in-nies li jridu jidhru jintefgħu. Nies ta' prominenza kienu jintefgħu fil-bibien tal-belt. Infatti fis-Salmi, fil-Proverbi 31 jgħidlek ir-raġel Alla li għandu mara Alla u li tuħsibu tuħsib familta, dak ikun il-raġel fejn jsibu fil-bibien tal-belt. Amen? Mhux il-lazy corner da? Il-bibien fejn jiena u inti sada mhux għall-irġiel biżgħar kull min huwa Kristjan. Jiena u inti mibawtin biex niftħu l-bibien aħwa. Għaliex taħseb fl-Apokalissi kapitlu 3 Ġesu jgħid tarajna ftaħtilkom bibib qudiemkom ta' opportunità kbira. U l-bibien nifqilkom jien l-ebda bniedem ma ħajalaqhom. L-ebda seta ma talaqhom. Halleluja. Grazzi Ġesu. Il-bibien kienu post ta' importanza u post ta' prominenza. Jekk taħta fil-bib tal-belt, inti tkun ħtaft il-belt. Kolla. Jina nemmen il-mulej tagħna tiġà il-bibien tal-belt ta' pajjiżna. U mhux qed nirreferi biss għar-Rabat ta' Għawdex jew nkella belt Valletta ta' Malta. Qed nirreferi għal pajjiż sħiħ. Halleluja. Glorja l-mulej. Halleluja. U jekk inti taħseb li qed nemmen iżejjed, jiena nemmen dak li hemm miktub. Sempliċiment. Sfortunatament dak għax inti mhux qed temmen biżejjed. Halleluja. Mattew kapitlu 16, Ġesu qal li simgħu imbagħad għalhekk. Jien nagħtik l-infitaħ tas-saltna ta' smietet. U kull ma torbot int jiġi marbut fis-smewiet u kull ma tħoll int jiġi maħlul fis-smema. Mela jiena u inti rridu nagħmlu xi ħaġa biex naraw dan l-affarijiet iseħħu. Tinsiex aħwa isimgħuni. L-Iskrittura tgħidlek li Alla tifittex xi ħadd li jista' jaqbel miegħu fuq din l-art. Fil-ktieb ta' għandu jkun l-ewwel Kroniki Alla jgħid dal-kliem. Jiena nħares madwar l-art kollha biex narek xi ħadd kemm verament xi ħadd qalbu verament għalija. Mill-insara kattolċi, insara protestanti, evangeliċi, pentekostali. Kemm hawn vera, inkluż minnkom, li vera għandek qalbek, vera ma għal Alla. Jalla lejla ma jħallkomx torqod l-Ispirtu Santu u jħeġġeġ fikom nar li ma jintefa' b'xejn. Alleluja. Halleluja. Rajnija fil-ktib ta' Mattew 18-18 għastew ngħidilkom kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema, kull ma tħollu fuq l-art. Issa kontu tafu l-Iskrittura titkellem ħafna fuq irbit u l-tħol. Il-kelma tħol hija l-kelma bħalma tilkom li inti tillibera lil xi ħadd, li teħles lil xi ħadd, li torbot fis-seli li inti iddawwar bħal ħbura u idi madwar xi ħadd. Fil-ktib ta' Mattew 21, Mattew kapitlu 21 vers 1, isma' għax tgħid, għax din hija l-istess kelma fil-Grik. Xin waslu qrib Ġerusalem u ġew quddiem Betfejġ lejn l-għolja taż-Żebbuġ, Ġesu bad żewġ dixxipli u qalilhom: ara aslu sar-raħal biswietkom u minnu fih issibu ħmara marbuta. Dak kont jiena. Jiena kont dik il-ħmara marbuta. U felu ħdejja, dak il-felu kien dan. U Ġesu qallhom, mela l-ewwel kienu marbuta. Bad qallu ħollhom. U ġibuhom li. Dil-ħmara kienet marbuta. U mort għand Ġesu. Aħwa ċertu affarijiet qabel ma tħollhom il-pjan tal-la ma jistax iseħħ. Meta aħna nħollu l-erwieħ, nħollu in-nies minn taħt is-seta tad-demonju, inti mbagħad iġġibhom taħt lej Ġesu. Għalhekk inti ma tistax titlob ma' xi ħadd li trid tara trasformazzjoni fil-ħajja tiegħu jekk inti dan ma tħollux l-ewwel minn taħt l-irbit tad-demonju, x'jiġifieri? Tagħtih il-Vanġelu, tagħtih il-Ġesu Kristu, idur lejn Ġesu Kristu u l-mument li jagħmel il-Ġesu Kristu s-sit jagħmel transfer daqs tal-ġen fl-ispirtu, u mbagħad inti ġibu għand Ġesu.
Għal dawk li intom mingħajr knisja u mingħajr xirka u mingħajr ikom li qed tagħmlu xi pjaċiri lill-Alla u kemm kontent bikom mhuwiex. Din f'ribelljoni għax intom diżobbedjenti u qalbkom bisa brazkom ibsa. Għax inti ma tistax tkun f'xirka u tevanġelizza fejn ħad toħodhom in-nies. Fejn taħduhom il-min ħallejt inti. Lil min evanġelizzajt fejn ħadd poġġih. Ħad terġa' tibagħtu fiċ-ċimiterju? Mal-mejtin, ħad terġa' titfawwar għall-grada? Amen? Halleluja. Grazzi mulej. Mela Ġesu, din il-kelma irbit hawnhekk, ħmara marbuta, tfisser letteralment dik l-istess kelma li juża f'Mattew kapitlu 16 u 18. U ħolla u ġiba għandi. F'Mattew, f'Ġwanni kapitlu 14, Ġwanni 11, vers 44, tridu taraw warawha, Ġwanni 11:44. Tiftakru meta Ġesu mar u qajjem il-Lażru mill-imwiet wara 40 mejjed. Għal-Alla xejn impossibbli kulħadd jgħidha. Għal-Alla xejn impossibbli. Amen. Halleluja. Anzi, Alla anke kien tinten, Alla jista' jagħmlek tfuħ. Halleluja. Però tagħmlu li pjaċir li jekk tiġu maħsula u tiġa tfuħ. U anke għal dawk taħdejkom tagħmlu lhom pjaċir. U dak li kien mejjed isimgħu għadi. ħareġ meta qallu Lażru! Oħroġ! Dan ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu dan kien marbut. Il-bniedem mejjed irid jisma' l-leħen tal-mulej. Kif jisma' l-leħen tal-mulej jibda jiċċaqlaq. Jibda jdur. Alla jibda jiffaċċjak. Jibda jiddur miegħek u ma jħallikx bi kwietek. Ma mbagħad il-mulej jgħidilhom dal-kliem. Jgħidhom dal-kliem. Ħallulu l-faxex u ħalluh liberu. Għaduk il-ħelsi. Qed naraw f'di u f'tal-ħmara żewġ atti. Xi ħadd marbut u xi ħadd ġie maħlul. Morru fil-ktieb fejn hawnhekk Ġesu jgħid hekk ara. Ġesu u ċuħ boħra wieġeb il-mulej. Mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt di fil-ktieb ta' Mattew qiegħda jekk min issejjer żball nsejt fejn qiegħda eżattament imma se ngħidilkom. Mattew Ġesu jgħid fil-ktieb ta' Mattew dar kliem isimgħu. Meta kien hemm waħda mara marbuta bix-xitan. U Ġesu u l-Lut għallula, ejja darba oħra. U l-Lut ir-reliġjużi, kulħadd jgħid ir-reliġjużi. By the way, jekk inti taħseb li inti reliġjuża jew reliġjuż m'inti tagħmel l-ebda pjaċir lill-Alla għax kienu r-reliġjużi li salbu l-Ġesu u għadhom sallu mill-ġentaj salbu l-Ġesu. Isimgħu. U jgħu ċieħ boħra jgħidulhom il-mulej. Mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt iħoll il-barri f'jum is-sibt. Għax għal-jom iktar kienet jippreferu li jżommu ġurnata milli jaraw xi ħadd iħieles. Jew il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. U mela għax illum is-sibt, il-kelma sibt bl-Ingliż hija sabat. Imma l-kelma sibt tfisser mistrieħ. Il-mistriħ vera huwa meta l-bniedem jersaq lejn Kristu. Ejja għandi intom il-koll intom imtaqlin u mħabtin u jien intikom il-mistriħ. U tista' żomm il-ġranet tas-sabat kollha. U s-sabat speċjali, u s-sabat ħaj, u s-sabat low, u jekk ma titwileġ minn ġdid ħatibqa' sejjer tinstabat fl-infern. Alleluja. Amen għax is-sabat vera il-mistrieħ batu Alla jismu Ġesu Kristu. U mela x'jiem u meta għax il-jum is-sibt din il-mara bint Abram, kulħadd jgħid bint Abram. Dan huwa kliem ta' patt, jiġifieri, this is covenant talk. Jekk inti ta' Kristu int bint Abram. Jekk int ta' Kristu int bin Abram. U jekk int bin Abram jew bint Abram, fi Kristu int għandek drittijiet, għandek awtorità, għandek ċwievet.
Tħallix ix-xitan jaksek iktar. Fuq tiegħek u uża l-awtorità tal-Kristu tiegħek. Jekk din hija bint Abram, ma kellix tinħall mill-irbit li fih ix-xitan ilu jżomma għal 18-il sena sħaħ. Ara x'ipokrazija. Reliġjużi kuntenti li inti reliġjon u inti bħalna u fi reliġjon tagħna. Laqwa li inti fi reliġjon tagħna. Imma marida minn fuq isfel bil-mart u oppressata bid-demonju. Ix-xitan rabata u jiena ġejt biex inħolla jgħid il-mulej. Ix-xitan rabatkom u jiena ġejt biex inħolkom jgħid Ġesu Kristu li bent tal-ħaj. U jiena ġejt biex inħolkom biex tgħixu liberi għalija. Alleluja. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 9 morwe. Kapitlu 9 vers 14. Ġej żmien u naħseb li qegħdin viċin tiegħu ħafna. Għax l-istess kontest ta' profesija jitkellem kif l-Ewfrati jibda jinxef. U jekk ma tafux, l-Ewfrati nixef. U kważi nixef totali. Dej dak li kien speċjalment. Jgħid li s-sitt anġlu li kellu tromba. Mur ħoll l-erba' anġli li hemm marbutin fix-xmara. Smajta di? L-anġlu Alla ħal daw l-anġli li kienu marbutin. Li anġli huma marbutin? Fallen angels? Għajtajt l-iskrittura fil-Ġud u f'Pietru. Daw kienu marbutin fix-xmara kbira tal-Ewfrat. U nħallu l-erba daw l-anġli erba li kellhom ċertu kariga partikolari li kienu mħejjija għas-sija u għal-jum tal-ġudizzju tal-la fuq din id-dinja. U xaru s-sena biex joqtlu wieħed minn kull tliet minn fost il-bnedmin. Smajta dik għażiżawa? Halleluja. Jiena u inti ġejna msejħin biex aħna norbtu, isimgħuni. Inħoss fl-ispirtu tiegħi u ilha tindikali di li f'Malta għaw attakk ta' spiritu tal-mewt. U għaw min nistalla li kellhom viżjonijiet u ħolm profetiku. Spiritu ta' mewt. Spiritu ta' mewt li ġi fuq il-ħabs ta' Kordin. Spiritu ta' mewt. Spiritu ta' mewt li jġib il-mart. Li kieku jien Ġesu, dali jgħidlek Ġesu, mhux il-vaċin ħajfejqek, u laqqas il-vaċin huwa r-risposta. Kieku Ġesu qed jitkellem minn fommi. Jgħidlek jien ir-risposta Ġesu. Ġol komunità ta' River of Love, għaxina dejjem pritkajt li kulħadd jagħmel li jrid, 3 minn nies li ħadu l-vaċin tgħix kemm kellhom side effects sa' mart. Għaw minn kellu side effects għax qalblu il-mart ieħor. Imma tnejt jiena hija aħna bħalissa għaliex taħseb li għandna politikanti li fisem Ġesu Kristu Alla jżommkom kontabbli, xi wħud minnkom li ħadd ivvotawlhom li jridu l-abort. Dak spiritu ta' mewt ieħor. Għaliex taħseb li għandna politikanti li jridu jipperversjaw tfal innoċenti. Dak spiritu ta' mewt ieħor toqtlilhom l-identità innoċenti tagħhom. U x'qed tagħmlu intom? Tibżgħu titkellmu? X'jiena nibża nitkellem għax qiegħed mix-xogħol. Jew nkella xi ħarġu lejha bl-ikraħ. Iżikkola għax xi ħarġu bl-ikraħ lejk. U l-molej indikali fl-ispirtu tiegħi li l-poplu Alla ta' River of Love u l-poplu Alla hemm barra li għandkom titolbu s-sumu għas spiritu ta' mewt ġie fuq Malta. U qed jaħkem minn Malta. U Alla jnezza
nies li qegħdin f'pożizzjoni ta' poter. Jinneżaħħhom, jikxifhom u jneħħilhom it-titlu kull karga li tom il-bniedem mhux il-Alla. Fissem Ġesu Kristu. Amen. U ħani tolbu. U ħani tolbu. Illum jekk inti għadek bis reliġjuż, jekk inti għadek qatt ma twelid minn ġdid, jekk inti għadek qatt ma raft il-Ġesu Kristu, inti għadek marbut wara dawk il-kanċelli tal-infern. Xi ħaġa interessanti fil-ktieb ta' Eżajja fl-aħħar kapitlu, il-Bibja tgħidlek li min imut u ma jkunx ta' Kristu, il-Bibja tgħidlek l-infern jitla' għalih u jniżlu. Minu ta' Kristu u jmut fi Kristu, il-Bibja tgħidlek is-sema, l-anġlu jew Kristu nnifsu jiġi għalik. Each place will come and claim its own property. Whose property are you? Property of Christ or property of the Antichrist and the Antichrist system? Ta' min inti proprjetà? Ta' Kristu jew tal-Antikristu u s-sistema tal-Antikristu? Nfakkarkom tibżawx u taqtawx qalbkom għax maħniex waħedna. Akbaru dak li hemm fina minn dak li hemm fid-dinja. Iktar dawk li huma magħna milli huma kontra tagħna. U laqqas għandek bżonn eluf, il-Bibja tgħidlek tnejn kull m'għandek bżonn. U dak li jitolbu jseħħ f'pajjiż. Ekkaw il-lejla xi ħadd u intom fuq YouTube, televiżjoni jew Facebook. Tiddu tagħtu ħajjitkom il-Kristu, din hija l-opportunità. Eżes aħwa, tista' tkun reliġjuż, tista' tkun qed tagħti l-flus il-foqra u tajjeb li tagħti l-foqra u tgħin il-minjes min m'għandux. Però dak ma jsalvakx, eh? Tista' tkun reliġjon, tista' tkun x'inti reliġjon. Il-bib tal-ġenna biss wieħed jiftħu Ġesu Kristu. U jekk xi ħaġa minn dak li qed toffendik, l-iskop tiegħi mhux li toffendik biex noffendik, imma l-iskop tal-bniedem Alla huwa li l-verità iġġibek f'sensik biex inti ddur lejn Kristu għax għadek rieqed u qed torqod ir-raqda tal-mewt. U min iħobbok jien dejjem tallimta, min iħobbok jgħidlek il-verità. Min irid iżommok sudditu tiegħu jew tagħhom u jbeżżek u juża tattika tal-beża. Ovvjament l-infern jeżisti veru u għandek tibża mill-infern. Imma min iżommok marbut ma jinkoraġġikx tiskopri l-verità u xejn Ġesu u timxi fuqu, aħrab. Hawn xi ħadd lejla jgħidli pastor nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu. Hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajt il-Kristu għal idejk. Min jixtieq jagħti ħajt il-Ġesu Kristu llejla? Għal idejk minnu. Jekk inti tgħidli pastorina għadni minix imwieled minn ġdid, għadni m'għandix il-mulej f'ħajti, min iżgur jekk kien issalvat u min iżgur jekk dumbieti u mhix maħsula bid-dem ta' Kristu u jekk hux ismi miktub fil-ktieb tal-ħajja. Isimgħuni. Inti biex issalva mhux li trid tiggusta. Imma x'da jgħajjat. Oj. Mur number one Ġesu għajjat. Il-profeti jgħajtu. U kif jista' jkun ma tajjatx meta tara tant inġustizzja, ħmiġ, korruzzjoni, perverżjoni. Għal dawk li intom taħsbu li għandix interess personali, jiena kont kontent ballerin professjonista sejjer tajjeb ħafna fil-karriera tiegħi. Illum jien xogħli huwa neħles in-nies mill-qawwa minn taħt il-qawwa tal-għadu. U Alla tan il-grazzja li dan naraħ feluf. Għadna minix kontenti, saret il-miljoni. Alleluja. U toqgħodx u intom l-istess li nixxen għalih xen u għalih intom. Għax dak li Alla weduk, ma wedux il-Gordon, wedu lilek li inti jibben jew bint Kristu. Bint Abram fi Kristu. Amen. Daw kollu li għalajtu idejkom biex tagħtu ħajtkom il-Ġesu biex jitolbu miegħi. Jew xtaqt li talli idejk, jew inti tixtieq illum tagħti ħajtek il-Kristu. Min qalbek, qegħdi talba warajja. Għalqu għajnejkom, poġġi jidek fuq qalbek. U għajja nkunu vera poplu Alla, soldati vera ta' Kristu. Mhux cowards.
Ma nifqu għal dak li huwa sew. Timxi bl-imħabba dejjem, imma l-imħabba pura dejjem tgħidlek il-verità. Ejdi talba warajja, Missi Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Illum smajt il-kelma tiegħek. Smajt il-Vanġelu tas-saltna ta' Smawi. Ġesu, inti li bentalla l-ħaj. U dan nemnu minn qalbi. Kisser minn fuq ħajti. Kull ħakma, kull influenza diabolika tad-demonju. Inti tajtni qawwa u awtorità. Tajtni ċwievet biex niftaħ il-bibien tas-sema u tas-smawiet u tas-saltna tiegħek. Inti iċċavetta maġġura mulej, għalhekk ngħidlek ejja f'ħajti Ġesu, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani. Kisser minn fuq il-madma tad-demonju. Biex jiena ngħix ħieles għalik. Ħolni mulej minn kull irbit. Droga, perverżjoni, sessualità immorali, lob tal-azzart, gideb, adulteru, zina, biża, ħolni minn dan kollu mulej. U l-liberani biex jiena ngħix għalik u niġi għandek. Ġesu, jiena nemmen fik. Unpoġġi t-tama tiegħi u l-fidi tiegħi fik. U fik biss bħala s-sidu salvatur tiegħi. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Aħfilli d-nubieta kollha. U aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. U nitolbok issa stess. Imlini bil-preżenza qaddisa tal-Ispiritu tiegħek. U millum il-qudiem użani għal-glorja tiegħek mulej. Xitan, neħħi dejk minn fuqi. Kull influenza diabolika inkissira minn fuq ħajti. Illum bl-awtorità ta' Ġesu Kristu u bil-qawwa tal-kelma talla, illum norbot kull spiritu ta' mart minn fuq ħajti. Kull spiritu ta' mewt minn fuq ħajti, minn fuq dari, minn fuq ulidi. Kull spiritu diaboliku pervers li l-għadu ġab kontra tiegħi, kontra River of Love, kontra pajjiżi, kontra familti. Illum kull spiritu li ġie mebgħut mill-infern, illum bħala poplu talla, illum bħala bnidem talla fi Kristu, norbod dak l-spiritu, fissem Ġesu Kristu, unħol mulej l-anġli tiegħek fuq dan il-pajjiż ta' Malta, inħoll il-barka tiegħek fuq pajjiżna, inħoll il-paċi tiegħek fuq pajjiżna, inħollu mulej dan il-poplu biex jiġri għandek u jsalva mulej Qaddis. Imlini bin-nar Qaddis tiegħek, ammidni fin-nar tal-Ispiritu Santu u millum il-qudiem mulej dak kollu li mhux ġej minnek għaqilgħu minn ġofija. Jien ta' Ġesu Kristu l-ebda seta tal-infern ma tista' taħkimni għax jiena nammar fil-preżenza tal-mulej. Jiena mwieled mismewwiet, jiena mwieled mill-ġdid. Illum Kristu jammar fija u akbar dak li jammar fija minn dak li huwa f'din id-dinja. Għal-glorja tiegħek missier, halleluja, amen. Halleluja. U jekk inti vera dik it-talba ta' minn qalbek, vera ta' minn qalbek. U jekk inti llum vera tkun ta' Kristu genuine. One, titlifx fellowship. Kull nar ta' 4 u nar ta' 6 fis-7 ta' flaxija u l-ħad fil-ħodu fl-10. Ejja għat-talb. It-tieni, kompli segwi dal-programm. Però segwi l-programm biss mhux biżżejjed biex tikber. Ejja xxierek ġewwa River of Love. Knisja mimlija bid-nar tal-Ispiritu Santu. Fejn hawnhekk bosta nies jiġu meħlusa mix-xitan. Ifiqu mill-mart. Halleluja. Din hija parti mill-armata tal-mulej. Inti trid tkun parti minna, ma tistax tkun minna jekk inti ma tuħux il-pass tiegħek li Alla tiġa tgħidlek biex tagħmel. Halleluja. Pija, grazzi mulej. Narawkom il-programm il-mimis, narawkom hawnhekk is-sifla xija fis-7, il-paċi magħkom, il-mulej ħeliskom. Ibqa' ħieles u ibda qra l-Bibja, tkellem jew mal-mulej kuljum. U għajja xierek magħna kull nhar 4 u 7 fis-7 ta'